il-ħarsa fajnejn Lorenz Grek, mera ta' dak li għadda minnu fit-tfulitu. Meta kien tifel u għad ta' subin uħra spiċċaw vittmi ta' abbuż sesswali minn erba saċerdoti li kienu qed jieħdu ħsiebhom f'dar San Giuseppe. 48 sija wara d-deċiżjoni tal-qorti, Lorenz Grek jaqsam magħna dak li qed iħoss. Li nħossni li ġejt imnut hija ferħalija u naf li daw ħadu l-ħaqhom in a way la kuntent ħafna. Għalmenu dik il-battalja li ġġiliet waslet x'imkien. Is-sentenza hija waħda ġusta. Lorenz jgħid li anke ġimgħa kienet tkun biżejjed għaliex għalih l-importanti huwa li saret ġustizzja. Ġustizzja l-abbużi li saru fl-erbaħitan ta' dar San Giuseppe Santa Venera u f'dar oħra fil-Marfa. Mis-sentenza tal-qorti ħareġ li Father Charles Police ġie li kellu dik li sejjaħ bħala taqliba fuq is-sodda ma wieħed mis-subien. Is-saċerdot jiddeskrivija bħala wrestling. Iżda dak li ra' l-care worker kien totalment differenti. Lejla minnhom raddaw l-mixawl fil-kamra tas-sodda tal-qassis mar jittawwal u ra' l-saċerdot fuq is-sodda ma tifel. Father Police kien libes shorts bil-parti tiegħu barra u kien jidher li kien stimulat sesswalment. Iżda fil-qorti is-saċerdot baqa' jgħid li qatt ma buża minn ħadd. Fil-qorti ħareġ ukoll li Father Charles Police kien ibati mid-depressjoni. Tant li kien jara lill-Ministru Joe Kassar dakinhar psikjatra. Fix-xhieda tiegħu Joe Kassar qal li l-istqarrija ta' Father Charles Police lill-Pulizija fl-2003 kienet nulla. Lorenz Grek jispjega għaliex. Joe Kassar qal li dak huwa null, ma jgħodx. U meta ġie mistoqsi jġibhom għax dak bil-pinnoli li kien tihom, l-effett tagħhom kien li ġalek tkompli mal-Pulizija inti tajt dak li m'għamilx. Jgħid li x-xhieda tal-Ministru weġġatu. Mal-logħti tas-sentenza jgħid Lorenz Grek u sħabu ħassewhom konfużi. Possibbli li s-saċerdot li rabbihom tefgħu il-ħabs? Daw l-assessin, dal speċjalment Fader Police kien ħaħsibna ġifieri, ġifieri mhux easy biex nammort hemmhekk u ftaħtlu l-kawża u l-imġien tfaqgħu tfajtu l-ħabs. Mhux daqshekk easy għax da kien rabbina ma kienx aħna ma kienx familja. Iżda ż-żejt jitla f'wiċċ l-ilma u l-verità ħarġet. Forsi minn dan il-każ joħroġ il-ġid. Kulhom dak l-awareness. U l-offerti nbidlu f'dal pajjiż kif jaħlu l-qasam tat-tfal.